Il-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija Mirjam Dalli ippreżentaw pjan nazzjonali għas-settur tal-enerġija għal konsultazzjoni pubblika. Dan il-pjan fit-tul mibni fuq 5 pilastri u intis biex jiġi massimizzat il-potenzjal tas-settur tal-enerġija biex isir pilastru ekonomiku li joffri prosperità ġdida lil pajjiżna. Fil-fatt dan se jara li tintuża bl-aħjar mod iż-żona esklusiv ekonomika fejn mistenni il-proġett tal-offshore wind farms bilan li l-pajjiż jibda jiġġenera l-enerġija b'mod rinnovabbli permezz tar-riħ. Minn barra hekk, Dr. Abela tkellem dwar l-aħħar aġġornamenti brabta mal-konnettività tal-gridd tal-elettriku ta' pajjiżna mal-bqija tal-Unjoni Ewropea. Tħabbar il-proġett tat-tielet interconnector li se jkun teknoloġikament differenti mill-ewwel żewġ interconnectors għal fatt li il-voltaġġ se jkun wieħed differenti tal-lum għandhom 220 kV, dak se jkun ta' 380 kV anke għaliex jaqbel preċiżament mal-grid Ewropew. Dan jingħaqad mal-fatt li t-tieni interconnector b'kapaċità ta' 225 megawatt mistenni li jinxtel fi żmien sena kif jinsab fl-istadju tal-manifattura tiegħu. Il-Prim Ministru wkoll irrefera għal pożizzjonijiet tal-Oppożizzjoni għal dan il-qasam kruċjali. Hemmhekk tara wkoll il-kuntrast tal-politika li llum iva teżisti bejn gvern u oppożizzjoni. U jekk hemm suġġett illi invarjaw totalment dwaru fil-prinċipju huwa proprju dak tal-enerġija. Hawn semma kif l-2022 l-Oppożizzjoni kienet qalet li l-prezzijiet tal-enerġija għandhom jolew f'Malta jekk jolew f'barra, filwaqt li aktar riċenti ntqal li kif is-sussidji huma short-lived. Min-naħa tagħha l-Ministru Mirjam Dalli tkellmet dwar il-flessibilità li għandu dan il-proġett intis biex indirizza għal kontinġenzi tal-futur. U f'dinja li qed tinbidel kif qed tinbidel din il-flessibilità hija importanti ħafna. Għalhekk li qegħdin ukoll niftħu proċess ta' 4 ġimgħat ta' konsultazzjoni għaliex irridu li kulħadd jagħti l-feedback tiegħu u kulħadd irressaq il-ħsibijiet tiegħu. Semmew l-inċentivi b'saħħithom li diġà qegħdin jingħataw bris aktar enerġija rinnovabbli bħal dik li se tagħti l-opportunità lil 500 familja li m'għandhomx bejt biex jinvestu fil-pannelli. Dan kollu biex pajjiżna jkompli miexi lejn ekonomija iżjed ħadra b'mod partikolari fil-Gżira Ewxija li mistennija tkun l-ewwel parti ta' pajjiżna li ssir carbon neutral. Matul il-konferenza semmew ukoll aspetti oħrajn ta' dan il-pjan bħala aktar sistemi ta' batterija għal ħażna, smart meters, il-proġett ta' Shore2Ship, il-kumpless EcoHive, skemi u l-portal diġitali tar-Rews. Dan il-pjan huwa allineat mal-viżjoni Malta 2050 u mal-miri Ewropej fil-Green Deal, Fit for 55 u REPowerEU.